Illum jew għada ser toħroġ u iktar ma tipprova żomma milli toħroġ, iktar ser titkisser int imma l-għar li ser tkisser pajjiż miegħek. Imma ħana mhux ser inħalluk tkisser il-pajjiżna, il-poplu mhux ser iħallik tniżżel pajjiż miegħek. Ex qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta f'Ħażebbuġ saħaq li grazzi għall-impenn ta' kulħadd il-poplu kapaċi jasal biex jirbaħ fuq l-establishment kriminali. Bernard Grech qal li Robert Abela huwa skjaf ta' dak li seħħ fil-passat, l-istess passat li seraq il-miljuni minħall il-poplu bid-dil tal-isptarijiet. Robert Abela huwa skjaf tal-pattin xajtan illi għamel u jrid li l-poplu Malti jibqa' skjaf tal-pattim xajtan illi għamel mal-kriminali, mal-korrotti, mal-frodisti. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista fakkar fl-irwol importanti li Robert Abela għandu. Mhux qed jifhem illi bħala Prim Ministru l-ewwel obbligu tiegħu għalej il-poplu? Bernard Grech fakkar kif matul dan iż-żmien delikat Abela qed jipprova jixtri l-poplu Malti Wawġi bi ftit flus. Għalhekk ma tistax tagħtih l-appoġġ tiegħek għax dak l-appoġġ iridu biex jibqa' jisraqna il-koll. Bil-Partit Nazzjonalista jinsisti li se jibqa' jaħdem għalik. Aħna naħdmu għalik, issa int trid taħdem għalik innifsek u għal pajjiżek. Fl-istess attività l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Kalaxxone għalli politiku qatt ma jista' jaħseb fih innifsu għaliex meta jiġri hekk ibagħad ibiss il-poplu Malti Wawġi u qal li l-verità dejjem toħroġ u dejjem issir ġustizzja. Viċi Kalaxxone qal ukoll li kull individwu għandu jingħaqad f'mixja l suċċess favur il-ġenerazzjonijiet futuri ta' pajjiżna. Ix-Shadow Minister tas-Saħħa Adrian Delija min-naħa tiegħu qal li Robert Abela mill-ġdid qed jikdeb u jitħaq bil-poplu Malti Wawġi meta għadu s'issa m'għamel xejn biex iġib lura l-400 miljun euro misruqa minħalq il-Maltin u qal li mhux talli m'għamel xejn favur dawk l-iktar batuti iżda jirrifjuta li dawk responsabbli ipattu ta' emilhom. Adrian Delija qal li fuq l-establishment jista' jirbaħ biss il-poplu Malti Wawġi kollu għalhekk appella biex flimkien ninaqdu ħalli nieħdu dak li hu verament tagħna.